Fl-2025 żaru gżejjer Maltin medja ta' madwar 7 turisti għal kull resident, numru li ħalla impatt fuq l-infrastruttura u r-riżorsi tal-pajjiż. Fl-istess waqt, skont il-World Travel and Tourism Council, it-turiżmu kien jammonta għal madwar 16% tal-ġid nazzjonali u sostna aktar minn impjieg wieħed għal kull 5. F'dan il-kuntest, Malta formalizzat ftehim ta' kollaborazzjoni mal-Alleanza Dinija l-Ospitalità Sostenibbli biex tippromovi mudell ta' turiżmu li jfittex li jħalli impatt pożittiv fuq il-komunità, fuq l-ekonomija u l-ambjent. We have chosen Malta as one of those what we call accelerator destinations to advance what we call net positive hospitality. It means that we want to be a contributor to the society and the industry of the area than an extractor. It's a balance between the environment, the social, the community and obviously prosperity. F'intervista ma' TVM News waqt il-Forum Internazzjonali ta' Turizmu organizzat mill-MHRA, il-kap eżekuttiv tal-Alleanza Glenn Manzuk spjega li l-kunċett ta' Net Positive Hospitality imur li lim it-tnaqqis tal-impatt ambjentali u jimmira li t-turizmu jikkontribwixxi b'mod konkret għal komunitajiet li jilqgħu lit-turisti. When we look at Net Positive, it's a very holistic framework. It's not just talking just about the environment or the employee, but you are looking at that community. You are looking at the investor. You want to include the banks. You want to include your education institutions. Skont Manzuk, dan jista' jitwettaq permezz aktar użu ta' enerġija li tiġġedded fis-settur tal-akkomodazzjoni, trasport aktar nadif, investiment fi proġetti ta' konservazzjoni u involviment akbar ta' produtturi, artisti u negozji lokali biex aktar mill-benefiċċji ekonomiċi tat-turiżmu jibqgħu fil-komunità.